U ċar illi il-Prim Ministru mhuwiex kapaċi jieħu azzjoni fuq id-Deputy Leader tal-Partit Laburista Chris Cardona dan wara illi il-ħadd filgħodu fuq il-Midja Laburista Robert Abela ma kienx kapaċi jwieġeb domandi tal-ġurnalista ta' Net News Kristina Majra kif ukoll tal-ġurnalist Kert Sansone dwar jekk hux lest jieħu passi fuq Chris Cardona fid-dawl tal-allegazzjonijiet li saru fil-qorti brabta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizja. Chris Cardona issemma fir-recordings ta' Melvin Thoma bħalma semma l-eks-kummissarju Lawrence Kutajjar iżda fil-waqt illi l-Kutajjar sospenduh mill-konsulenza illi kellu ma' Cardona ma mxewx l-istess. Jekk ma jħodhomx Chris Cardona deċiżjonijiet ħadd iħodhom int? Jiena konvint li Chris Cardona se jieħu deċiżjoni li hija meħtieġa f'dan il-mument wieħed irid jara s-sitwazzjoni kif se tkun qiegħda naturalment evolvi fil-ġranet illi ġejjin. Robert Abela qal li fil-miżuri li tħabbru nhar it-tnejn l-eks-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona ma kien avviċinat għall-ebda parir, iżda ammetta li l-eks-Prim Ministru Joseph Muscat kellu sem fit-tfassil tal-hekk imsejjaħ Bazooka Budget. Chris Cardona ma kellu l-ebda involviment f'dan il-pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika. L-eks-Prim Ministru Joseph Muscat kien ikkontribwixxa bil-ta' idejat. Intant il-Prim Ministru Robert Abela ammetta li l-kontijiet tad-dawl għan-negozji mhux ser ikunu qed jitraħsu kollha b'50%, iżda il-Gvern ser joħroġ massimu ta' €1,500 għas-sajf biss. Meta mistoqsi sabiex jagħti raġuni għalfejn ma raħħasx l-elettriku għar-residenti, il-Prim Ministru sostna illi kumpenshom bil-vouchers tal-€100. Il-Gvern se jkun qed iħallas sa €1,500 mill-kontijiet tan-negozji tagħna x-xhur ta' Lulju, Awwissu u Settembru ta' din is-sena. Mhux se jkun qed jagħmel hekk fil-każ tar-residents lill familji tagħna dawdew minn diversi inċentivi oħra nsemmi il-voucher ta' €100. Il-miżura tal-vouchers kienet waħda msejsa fuq proposta tal-Partit Nazzjonalista. Madankollu l-għan tal-proposta kien sabiex jiġu mejjuna negozji Awċin u Maltin ħalli tiġi stimulata l-ekonomija. Gawda wkoll il-konsumatur, il-persuna fil-faxxa l-medja tas-soċjetà tagħna, fil-faxxa tan-naħa ta' isfel. It-tliet ġurnalisti li ġew mistiedna mit-tmexxija tal-Partit Laburista ġew ristretti sabiex jistaqsu biss dwar il-miżuri li tħabbru nhar it-tnejn u għalhekk il-ġurnalisti ma tħallewx fil-libertà sabiex ipoġġu domandi għall Prim Ministru fuq temi kurrenti u skandli illi qed jaffaċċja il-Gvern tiegħu. Dan il-format tal-intervista tal-ħadd intuża mill-Partit Laburista wara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ilu kważi xahrejn iwieġeb domandi tal-midja indipendenti u allura kien hemm pressjoni interna sabiex anke Robert Abela jagħmel l-istess. Il-Prim Ministru min-naħa tiegħu għadu qed jirreżisti li jiġi fuq Net Television għad-dibattitu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Sa issa qatt ma kien hemm ebda dibattitu televiżiv bejn iż-żewġ mexxejja.